Il-ġurnata tal-ħadd kienet impenjattiva ferm għall-pulizija, hekk kif bosta persuni websu rashom u għoġobhom li jisfidaw il-pariri maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa u l-avviż legali ppubblikat mill-Gvern il-ħamis li għadda. Filmati esklusivi miġbuda minn One News qed juru parti mill-ħidma ma taqta' xejn tal-pulizija, fejn il-ħadd wara nofsinhar sparpaljaw grupp ta' aktar minn 100 karozza li nġabbru sabiex jagħmlu drifting f'parkeġġ pubbliku. Ma dawn in-nies kien hemm ukoll numru ta' tfal u familji li kif jiġdu l-filmati ġew injoraw il-pariri tal-esperti tas-saħħa bilan li ġie evitat it-tixrid tal-coronavirus f'pajjiżna. F'kummenti li tal il-medja l-Ministru tal-Intern Byron Camilleri spjega li fl-aħħar ħinijiet it-tmexxija tal-korp ta' istruzzjonijiet bilan li jkun hemm iktar pulizija jduru fit-toroq u jfhmu kemm jista' jkun lin-nies li forsi sa issa ma wasalx għandhom il-messaġġ li jridu jkunu 2 metri l bogħod minn xulxin. Fakkar li din hija xi ħaġa li jagħmlu f'ħafna bnadi tul dawn l-aħħar jiem b'mod partikolari quddiem il-banek. Camilleri spjegaw ukoll li mill-ħadd il-pulizija ddedikaw aktar riżorsi għar-rondi fit-toroq fejn bdew joperaw ukoll 4 skwadri magħmula mill-Pulizija tad-Distrett biex jagħmlu r-rondi fit-toroq. Intant matul il-jum il-pulizija mit-taqsima tal-ELI flimkien mal-uffiċjali tas-saħħa u tal-protezzjoni ċivili komplew bl-ispezzjonijiet tagħhom fuq dawk fi kwarantina mandatorja. Min total ta' 524 spezzjoni madwar Malta u Għawdex, il-pulizija ta' tmulta ta' 3,000 euro lil 2 persuni li ma nstabux id-dar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.